Wara snin twal ta' ħidma ġiet inawgurata il-Kappella Neo-Bizantina ta' Santissimo Sagrament fir-Rabat Għawdex, proġett li beda wara l-ġublew il-kbir tas sena 2000 u li tlesta issa fuq l-adba tal-ġublew tat-tama tal-2025. Din il-kappella hija tifkira tal-ġublew il-kbir tal-Inkarnazzjoni u 17 il-ċentenarju mill-martirju ta' San Ġorġ. L-istil arkitettoniku mażul dak Neo-Bizantin kellu lan li jenfasizza ir-rabta tal-komunità Ġorġjana f'Għawdex mal-Knisja Orjentali. Il-kappella iddiżinjata mill-perit Vincent Centorino intużat għal bosta snin bħala post ta' qima għal kurċifiss imqaddes u s-sagrament li jinżammu fit-tabernaklu tal-Fidda. L-Ewkaristija tpoġġiet fiha għall-ewwel darba fl-2007. Il-proġett tlesta blajnuna tad-ditta Rumena tal-arti li bidlet dan il-post sagru fi ġnien spiritwali, barti liturġika u teżori teoloġiċi. Matul iċ-ċelebrazzjoni li saret biex ġiet inawgurata din il-kappella, ipparteċipaw rappreżentanti minn knejjes insara oħra f'Malta, fosthom il-kappillan tal-Knisja Ortodossa Griega, il-Papas Popescu tal-Knisja Ortodossa Rumena u l-kanonku David Wright tal-Pro Cathedral ta' San Pawl fil-Belt Valletta. Kienu preżenti wkoll l-artisti Rumeni li ħadmu fuq ix-xogħlijiet uniċi u imprezzabbli li hemm f'din il-kappella fir-Rabat Għawdex.